Iħassibna l-fatt li llum il-bniedem għandu liċenzja jagħmel li jrid. Iħassibna l-fatt li wasalna f'punt fejn il-bniedem qed jipproponi li l-kannabis jew il-marwana ikunu legalizzati għall-użu rekreattiv. Dan qalu l-isqof ta' Għawdex Mario Grek fit-tra pastorali bit-tema Marija it-triq tal-ferħ, fejn fija kompla jgħid li fid-dinja illum il-ġurnata m'għadniex infittxu l-ferħ, iżda qed insibu biss il-pjaċir li ma jwassal għal-imkien ħlief għad-delirju tal-mument. Għandu jħassibna l-fatt li wasalna f'punt fejn il-bniedem qiegħed jipproponi il-kannabis jew il-marijuana li jkunu legalizzati għal użu rikreattiv. Fis-sens li noffru id-droga biex il-bniedem ikun ferħan. Huwa qal li l-Għid ta' Santa Marija jfakkarna festa kbira tal-Madonna. Huwa qal li din il-festa hija ċċelebrata f'tant postijiet f'tant knejjes li hija verament festa li l-pajjiżna iżżejnu b'dak kollu li jafu joffru l-festi tagħna. Hawn appella biex il-festa ta' Santa Marija nisimgħu il-vuċi ta' Sidna Marija li tistedinna biex b'qalbna nollu għal fuq, biex qalbna ma tkunx biss marbuta ma' din id-dinja sabiħa, ma' din il-ħajja sabiħa, imma wkoll is-sejħa tagħna għall-ġenna. Kompla li jekk insaħħu relazzjoni tagħna ma' Alla, aħna nkunu sibna il-ferħ dejjemi. Jekk relazzjoni bejnietna l-bnedmejn timlina bil-ferħ, mela kemm iktar relazzjoni ma' Alla, ma' Ġesu Kristu, tista' tkun kawża tal-ferħ tagħna. Waqa li matul is-sena Marjana Għawdex għex diversi momenti fejn ħares lejn Marija u waqa li kien sinifikattiv ħafna l-affidament lil Marija e kif id-djoċesi Awċija f'Tapinu il-parroċċi Awċin inaqdu aktar. L-isqof kompra li fix-xhur li għaddew kien hemm diversi momenti fi anki tkebset id-devozzjoni Marjana fosthom bħal novena tal-miliet u kif ukoll l-eżerċizzji tar-Randan, il-pellegrinaġġi mill-parroċċi lejn is-Santwarju ta' Tapinu u kif ukoll pellegrinaġġi mill-Armata u l-Korp tal-Pulizija. L-isqof ta' Għawdex kompla li Sidna Marija mtella s-sema hija sinjal li aħna għandna destin veru sabiħ li hemm bżonn nippreparaw minn din il-ħajja billi ngħixu f'paċi ma' xulxin mal-proxmu tagħna u ma ninsewx li Alla taħnina kbira iħobbna tassew.